Is-sit tal-Bank Pilatus Ali Sadir Khashemnejad inkixef li kienet juża 5 ismijiet u żewġ dati ta' twelid differenti grazzi għal 4 passaporti maħruġa mill-Gżira St. Kitts and Nevis. Dan ġie konfermat mill-konsulent finanzjarju Amerikan Kenneth Rijok li kwotat minn The Shift News iddikjara li Ali Sadir kien jagħmel użu minn dawn l-ismijiet differenti biex iwettaq negozju internazzjonali. Ali Sadir kien arrestat fl-Istati Uniti f'Marzu tal-2018 fuq akkużi ta' ħasil ta' flus u ksur ta' sanzjonijiet internazzjonali kontra l-Iran. Kien hawn biss li l-awtoritajiet f'pajjiżna wara snin ta' akkużi ta' irregolaritajiet mill-Bank Pilatus ħadu azzjoni waqfulu l-liċenzja biex jopera f'Malta. Ali Sadir kien juża wkoll diversi permessi ta' residenza u viżas biex seta' jgħix fir-Renju Unit, l-Istati Uniti, l-Emirati Arab Magħquda, il-Belarus u l-Iżvizzera. Rijok iddikjara li dawn il-mossi huma sinonimi ma' persuni li jkunu jridu jwettqu l-illegalitajiet e kif normalment jintużaw minn min ikun irid ifixkel xi investigazzjoni fuqhom jew għal skop ta' ħasil ta' flus. Innota wkoll li numru ta' persuni relatati mal-każ tal-Bank Pilatus huma magħrufa r-rabtiet tagħhom ma' aġenziji tal-intelligenza tal-Iran.